Ma nibqawx nejxu fil-passat. Hekk iddikjara s-segretarju parlamentari Malcolm Pollaġus Galea wara li ġiet konkluża l-inkjesta dwar l-iskandlu 17 Black bħala parti mill-investigazzjoni tal-Panama Papers, skandlu li fil-qalba tiegħu kien hemm esponenti ewlenin tal-Gvern Laburista. Mistoqsi minn Net News jekk il-Partit Laburista għandux jiskuża ruħu mal-poplu Malti Wawċi dwar il-fatt li għamel snin jiddefendi lill-ex deputat mexxej tal-Labor Konrad Mizzi u lill-ex Chief of Staff Keith Schembri, Aġus Galea wieġeb biss billi qal li dawn kienu tkeċċew. Għalkemm il-fatt jibqa' li lura fl-2016 il-membri parlamentari Laburisti kienu ivvutaw favur Konrad Mizzi fil-Parlament Malti, tant li Konrad Mizzi kien minn tal-ewwel li għandna u awgura lil Robert Abela eżatt kif ġie elett mexxej tal-Labor fl-2020. Min-naħa tiegħu Aġus Galea saħaq illi issa ma jridx li jmur lura fil-passat, dan apparti li nfexx jattakka l-Partit Nazzjonalista u jirreferi għal nies oħra involuti f'dan l-iskandlu. Importanti ferm li naraw li għadhom qed jibqgħu jiġu mċabsa ċertu ismijiet ukoll ġewwa l-Partit Laburista li fil-fatt fir-riżultati s'issa ma dejrhom kien. U dik hija xi ħaġa importanti ferm li ma niżvijawx il-pubbliku. F'liema riżultati imma liema nies. Fl-inkjesti nibqgħu naraw anke ċertu nies ċertu ismijiet. Għandkom xemm fl-inkjesta ġifieri, tafu xemm fl-inkjesta? Jien naħseb iktar jistgħu jgħidulek Jason Azzopardi u oħrajn li b'ċertu arja joħorġu anke riżultati. Però taħseb li l-Partit Laburista għandu jiskuża ruħu għall-inqas li kellu deputat mexxej li qed investigat fiha. Kap tal-uffiċċju tal-Prim Ministru, Chief of Staff li jidher li qed jissemma wkoll. Ġi taħseb li l-Partit Laburista l-istess partit li ddefenda lilhom u vvota anke favur Konrad Mizzi pereżempju fil-Parlament lura fl-2016. Taħseb li l-Partit Laburista laqas għandu jiskuża ruħu? Ma nibqgħux ngħixu fil-passat, naħseb li tgħix fil-preżent. Issa parti Keith Schembri u Konrad Mizzi qed jingħati li anke l-proprjetarji ta' Nextia BT mistennija jaffaċċjaw akkużi kriminali. Fil-fatt jidher li Brian Tonna, Carcini u Sokar Trading huma fost lista ta' individwu kumpaniji li għandhom jiġu akkużati. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jisħaq li l-inkjesta 17 Black ma tispiċċax f'idejn Robert Abela biex jagħmel biha manuvri politiċi għall-interessi personali tiegħu kif għamel b'mod abbużiv u illegali fir-rapport tal-inkjesta dwar Vital Steward.